Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħ għarraf lill-pulizija li kien Jonathan Patch mill-Gudja, ir-raġel li sparalu 3 tieri f'April li għadda. U żvela dan meta mar il-kwartieri tal-Pulizija l-Furjana lejlit il-jum li fih Patch kien ser jitressaq il-qorti. Dan ħareġ mix-xhieda tal-Ispettur Keith Arnaud fil-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra Jonathan Patch ta' 31 sena, mixli bl-attentat qtil ta' Muscat. Vince Muscat ta' 53 sena intlaqat minn tieri fonqu fidu meta kien fi triq Bordin, il-Pjetà. Minkejja l-feriti serji li ġarrab il-vittma rnexxielu jsuq sal-asta tal-pulizija fejn ingħata l-ewwel għajnuna u rrapporta li min sparalu kien riekeb f'karozza sewda. Il-Maġistrat Keril Peralta sema kif il-karozza użata fl-attentat qtil Peugeot sewda deret fil-filmati tas-CCTV li hemm fl-inħawi. Din il-karozza li kienet inkriet mill-akkużat xi ġimgħat qabel seħħ il-każ instabet maħruqa u abbandunata jumejn wara li seħħ il-każ. Il-ħamis Muscat ma derx il-qorti għaliex iddaħħal l-isptar. Il-Maġistrat Peralta ordna li Muscat jixed id-dar fil-preżenza tal-akkużat u tal-avukati tiegħu. L-akkużat inżamm taħt arrest. Vince Muscat, il-vittma tal-attentat ta' qtil li seħħ fit-8 ta' April li għadda, kien wieħed mill-akkużati bil-qtil ta' żewġ uffiċjali tal-Pulizija fis-serqa fuq il-kwartieri tal-HSBC f'Ħalqormi li kienet sfrattata fl-2010. Muscat kien ingħata l-ħelsien mill-arrest.